Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Dak iż-żmien f'jum is-Sibt Ġesu kien għaddej minn għalqa miżruha u d-dixxipli tiegħu huma u mexxin bdew jaqtgħu iżbul. U l-Fariżej staqsewh: Ara, għaliex qegħdin jagħmlu dak li ma jiswix nhar ta' Sibt? U qalilhom: qatt ma qrajtu x'għamel David meta kien fil-ħtieġa u ħadu l-ġuħ u dawk li kienu miegħu, kif daħal fid-dar ta' Alla fi żmien il-qassis il-kbir Abjatar u kiel il-ħobs tal-preżenza ta' quddiem il-mulej li ħadd ma kien jista' jiekluh li fil-qassisin u ta' minnu wkoll lil min kien miegħu. U qalilhom: is-Sibt kien magħmul għall-bniedem u mhux il-bniedem għas-Sibt. Għalhekk bin il-bniedem tas-Sibt ukoll huwa sit. Il-kelma tal-mulej. Tifħil lilek Kristu. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minn jiena. Għadna fil-bidu tal-Evanġelju skont San Marku mal-ewwel tibda il-polemika, l-argument kbir li wassal Ġesu għal fuq is-salib. Il-libertà li kellu li jipproteġi il-bniedem u ipoġġi fit-tieni post il-liġi tas-Sibt. Il-liġi tas-Sibt kienet liġi importanti ħafna għal poplu Ludi għada sal-lum, għaliex fil-jum tas-Sibt Alla strieħ u allura l-bniedem ukoll huwa msejjaħ li jistrieħ. U ma stajtx tagħmel xogħol bħal li inti taħsad. Imma Ġesu qed iħares lejn il-ġuħ li għandhom id-dixxipli tiegħu u jfakkar lil sħabu l-Lut dak li kien għamel David meta n-nies tiegħu kellhom ġuħ kbir, waslu fit-tempju, il-qassis il-kbir qalilhom: jiena m'għandix ħobs għalikom, l-unika ħobs li hawn dak li qiegħed iddedikat lil Alla u kien jissejjaħ il-ħobs tal-preżenza. U David u sħabu kielu minn dan il-ħobs għaliex kellhom il-ħtieġa. Ġesu juża din il-kelma kien fil-ħtieġa u ħadu l-ġuħ. U hawnhekk Ġesu mhux biss qed juri erf kbir, imma wkoll qed jgħallimna li l-liġi tan-neċessità meta jkun hemm il-ħtieġa ma nistgħux noqogħdu nfettqu dak li jkun inti jekk bniedem għandu l-ġuħ irid jiekol. Ħafna drabi wieħed ukoll huwa ġustifikat li jekk għandu l-ġuħ jiekol jara xi ħaġa tal-li kellu jħodha. Milux kien hemm xi ħadd li ġie kkundannat għax seraq xi ħaġa tal-ikel. Qed ngħidu aħna f'pajjiżna. Ħafna drabi min jagħmel affarijiet oħra jkollu sentenza sospiża, dan inbagħat il-ħabs dan ir-raġel. U hawnhekk maħniex forsi qed nuri l-għaqal biżżejjed biex jekk bniedem qiegħed fil-bżonn nifhmu li għandu bżonn jiekol. U ħafna drabi anke bejnietna nkunu ħorox ħafna, insawtu xina xil-liġi ta' xtejt. Ġesu jgħallimna li l-ewwel il-bniedem x'għandu bżonn verament. Xi ħaġa oħra li xtaqt insemmi llum hija idea sabiħa li jintroduċi l-awtur tal-ittra lil Lut. Hija ittra sabiħa ħafna, twila, titkellem dwar is-sagrifiċċju ta' Ġesu, Ġesu bħala s-saċerdot tal-patt il-ġdid. U titkellem ukoll tagħti ċertu pariri lill-komunità nisranija ġdida li kellha wkoll mumenti ta' persekuzzjoni, ta' tfixkil bħalma jkollha dejjem. U xi ħaġa sabiħa li hemm bżonn niftakru hija dik li jgħid l-awtur li litra li Lut: Alla mhux se jkun hekk inġust li jinsa dak li intom għamiltu u l-imħabba li wrejtu lejn ismu meta qdejtu u għadkom taqdu
lill-qaddisin. Il-qaddisin huma l-aħwa. Aħna ħafna drabi kultant tallimna li inti tagħmel ħajtek taqdi u mbagħad tagħmel xi waħda kbira u Alla jinsa l-ġid kollu li għamilt u jikkastigak ta' dik il-ħaġa li għamilt. Ejjew nikkalmaw ftit fuq din il-ħaġa. Il-kelma tal-ittra lil-Lut hija importanti. Alla mhux se jkun hekk inġust li jinsa dak li intom għamiltu u l-imħabba li wrejtu lejn ismu meta qdejtu u għadkom taqdu lill-qaddisin. L-imħabba li aħna nuru li xulxin Alla ma jinsija qatt. U l-imħabba tagħti id-nubiet, ngħid tgħaddi d-dmumiet ħafna ta' fraġilità, dak li jiġri fir-rabja jew fil-passjoni. Alla l-imħabba li nuru xulxin ma jinsijiex, ma titħassarx. U din hija kelma li xtaqt infakkarkom biex nagħmlu kuraġġ lil xulxin. Imbasta aħna ikonna din il-faraġ, dan il-konsolazzjoni li aħna nkunu għaddejja xulxin, li aħna nkunu għaddejja tal-qaddisin fl-imħabba. Għax Alla huwa ġust u se jiftakar dak li għamilna b'imħabba. Ejjew nitolbu wkoll għal tant ħutna nsara li jagħti ħajjithom għal proxma l Ġesu, mhumiex kattoliċi forsi, huma ortodossi, protestanti. Alla ma jinsiex l-imħabba li nuru għal xulxin. Ejjew nitolbu biex aħna jkollna l-erf li nieħdu paċenzja b'xulxin bħalma Alla jieħu paċenzja bina. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-għaqda bejnietna l-insara biex il-mulej jagħtina l-grazzja nifmu li hu s-sit tas-sew tal-istorja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għalina li kultant nitfixklu minħabba l-liġi u ngaraw il-ġebel il-xulxin bil-liġi biex il-mulej ifakkarna li bin il-bniedem huwa sit tas-sibt huwa fuq il-liġi. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal ħutna li ħallewna f'dan l-aħħar sigħat u f'dawn l-aħħar ġranet biex il-mulej fil-ħna tiegħhom jagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal ħutna li huma milquta minn din il-pandemija, għal dawk kollha li huma imtaqlin bir-restrizzjonijiet li hemm bżonn jittieħdu, għall-awtoritajiet tas-saħħa l-frontliners kollha biex il-mulej jagħtina għaqal u kuraġġ. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tilqa' talb tagħna u tagħtina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna. Amen.